Min nhar it-tnejn sa nhar l-erba' l-uffiċini tal-Arms se jingħalqu u f'dawn it-tliet ijiem mhux se jingħataw is-servizzi li normalment tagħti l-kumpanija fosthom ħlas ta' kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-kap eżekuttiv tal-Arms George Azzopardi spjega li dan se jsir minħabba li f'dawk it-tliet ijiem il-kumpanija se taġġorna s-sistema interna tagħha. Is-sistema bħal kull sistema oħra titlob li miżmina li oħra intu għal upgrades neċessarji. Upgrades kemm fis-sistema stess biex naġġornaw għal mażminijiet kif ukoll dawk li nkunu qegħdin naraw li s-sistema għadha titlob biex inkunu iktar effiċjenti. Ġi spjegat li dan l-aġġornament mhux se jolqot il-kontijiet tal-klijenti. Fost affarijiet oħra s-sistema se taġġorna l-miżuri tagħha tas-sigurtà billi tagħti iktar protezzjoni tad-dejta u l-portal se jipprovdi servizzi iktar maġġel għall-klijenti. Minn barra dan, is-Sur Azzopardi spjega li l-Arms se tapprofitta ruħha minn dawn it-tliet ijiem biex taħdem fuq pjan li għandha x-xhur li ġejjin biex iktar servizzi tal-klijenti jingħataw online. Ħadna din l-okkażjoni fejn ħankunu magħluqin għall-pubbliku minħabba li s-sistema ħankunu qegħdin nagħtuha l-upgrade tagħha u peress li l-ħsieb tagħna tal-Arms li mmorru u naffru iktar servizzi online, ovvjament biex il-pubbliku jibdejn qiegħda iktar komdu u mid-dar, ħanibdew nippreparaw l-istruttura tagħna biex inkunu nistgħu nħejju fix-xhur li ġejjin l-upgrades ħalli n-nies ħalli s-servizz tagħna nibdew nagħtuh online u jista' l-persuni nqegħdew mid-dar. Mill-ħamis 3 ta' Ottubru l-Arms se taħdem bil-ħinijiet tagħha tax-xitwa mill-uffiċini f'Gatert House, il-Belt u Għawdex mit-8 ta' filgħodu sa' 9:30 ta' wara nofsinhar.